Bil-kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Eżibizzjoni ta' Fin Cremona li toffri riflessjonijiet profondi fuq il-ħolqien, il-qerda u r-riġenerazzjoni, imnebħa mit-tensjonijiet politiċi u materjali ta' żmienna. Nhar id-9 ta' Lulju il-Malta Youth Orchestra tagħlaq l-istaġun bi 3 solisti żgħażagħ ta' talents, Young Soloists u TMYO. 3D Blueprint Network Malta Test Station ġewwa Muża il-Belt Valletta, wirja artistika unika li taqqat l-arkitettura storika ta' Malta ma' magni immaġinarji u innovattivi, maħluqa biex jimxu id fit u jipproteġu l-ambjent. Il-Malta Jazz Festival bejn is-7 u 12 ta' Lulju, 6 lieli ta' jazz ta' livell internazzjonali ġewwa l-Belt Valletta.